Fl-aħħar attività taħt it-tinda f'din il-kampanja elettorali fil-Fgura, il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela saħaq li l-Partit Laburista għandu pjan b'saħħtu li se jkompli jfassal l-aqwa Malta għal uliedna. Semma kif l-aħħar ġimgħa ġew ippreżentati l-proposti mill-Manifest Int Malta li se jkomplu jagħmlu l-ħajja tan-nies isbaħ eħfef u aħjar. Dr. Bela sostna li l-Moviment Laburista jista' jagħti garanzija li kien għadu u se jibqa' l-aktar forza progressiva fil-pajjiż. Tenna li l-aħħar snin kienu prova ta' kemm il-Maltem ma jbeżżax lil dan il-moviment u dak li wiet iwet u bħat tax cut iċ-Children's Allowance li żdied b'aktar mid-doppju minn dak imwiet. Tlestew 75 spazju aħdar u magħhom żdiedu Manuel Island, il-White Rocks, Forti Tinje, Forti Campbell u Forti San Salvatur. Il-Prim Ministru saħaq li biex pajjiżna jibqa' suċċess, id-deċiżjonijiet ekonomiċi jridu jibqgħu jittieħdu tajjeb għax fl-ekonomija m'hemmx lok għat-taffiċ. Il-Prim Ministru temm jgħid li dan reġa' u mument ta' għaqda nazzjonali bi pjan biex infasslu Malta li rridu għal uliedna. Aħna lesti biex inkunu aħjar u dejjem inkunu verżjoni aqwa ta' nfusna. Però toqgħodux id-dar. Tagħtux każ is-surveys u tagħtux każ in-numri dak il-ħadd filgħodu ma jingħaddux. Il-voti tagħkom biss illi se jkunu qegħdin jingħaddu u għalhekk illi kollox għadu xejn b'xejn. Intom illi jemmintu f'Malta flimkien Malta aqwa għandha bżonkom kollha kull wieħed u waħda